Fl-ewwel ta' Mejju, il-Labor tkellem dwar is-settur tal-kostruzzjoni iżda mkien ma semma traċedja ta' Jean Paul Sofija. Sema ċekkijiet iżda mkien ma qal kif se jindirizza l-mostru tal-olli tal-ħajja. Ftaħar bl-ispazji miftuħa iżda fl-ebda mument ma skuża ruħu għal-mossa li għamel mar-residenti tal-Gżira. Dawn kienu uħud mill-punti li spikkaw fid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela kif f'jum il-ħaddiem ħabbar li se jkun qed jerġa' jqassam iċ-ċekkijiet. U tant kemm huwa konxju li l-poplu qed jidra din il-mossa illi mal-ewwel fetaħ partiġan. Ibqgħu ċerti li daqt se jqumu sħabna tal-oppożizzjoni u se jitkażaw għas-Senatu ċekkijiet. Waqt il-meeting tal-Labor quddiem il-Parlament għal jum il-ħaddiem Abela prova jinġabar mal-ħaddiema Maltin u Awċin jiem wara li lissa ex-deputata laburista Rosien Kutajjar saħqet li kulħadd kien qed jitħanżer b'referenza għal membri tal-Gvern tal-Labor. Fl-istess waqt li l-ħaddiema tal-Air Malta m'għandhomx liċken idea ta' x'se jiġri mill-impjeg tagħhom kif se jkunu qed isostnu lil familthom wara li tħabbar li l-linja nazzjonali tal-ajru se tkun qiegħda tagħlaq. Id-diskors ta' Abela kien deskritt bħala surreali meta wieħed jara s-sitwazzjoni illi l-ħaddiema tas-saħħa jinsabu fiha detriment mhux biss tal-ħaddiema iżda saħansitra tal-pazjent. Il-mexxej laburista insista li l-Gvern immexxi minnu minflok żied il-piżijiet naqqashom iżda bosta familji Maltin u Awċin u rew l-adab tagħhom saħansitra fuq il-medja propagandistika tal-Labor fejn insistow illi s-suppost partit tal-ħaddiem nesihom għal kollox bloli tal-ħajja jkompli jafas bżidiet ġimgħa wara l-oħra. Fl-ħar xhur u snin Malta Għawdex kienu xhieda ta' stejjer traġiċi umanitarji deskritti mill-professjonisti bħala skjavitu moderna bl-introduzzjoni ta' madwar 100,000 barrani fil-maġġoranza tagħhom jitħaddmu biċ-cheap labor għad detriment mhux biss tagħhom iżda anke tal-impjegati Maltin u Awċin li jaraw il-pagi tagħhom jitnaqru ftit ftit. Deċiżjonijiet traġiċi li saħansitra waslu għal mewt ta' żagħżugħ. Jean Paul Sofija bħajtu maħtufa fil-post tax-xogħol 5 xhur ilu taħt it-tifrik ta' Erba' Solari Konkos. Fatt li Abela qed jibqa' jinjora minkejja l-appelli ta' ommu jum wara l-ieħor. Iżda skont Abela huma żgħir u tnejn wara nofsinhar ġie quddiem in-nies b'wiċċu minn quddiem. Illum aktar minn jiem oħra għandna nkunu kburin li aħna l-uniku moviment tal-ħaddiema niġu hawn b'wiċċna minn quddiem. Waqt dan il-meeting Abela ddeċida li jkompli jinjora l-ħaddiema f'siti ta' kostruzzjoni, il-familji li mhux ilaħqu sa tliet ġimgħat tax-xahar, il-ħaddiema tal-Air Malta li ma jafx se jiġri minnhom, il-ħaddiema tas-saħħa li minkejja l-isfidi li jħabtu wiċċhom magħhom ikollhom xorta waħda jagħtu l-massimu lejn il-pazjenti. Waqt li dawk fil-kurituri ta' Kastilja jkomplu jitħanżru minn fuq it-taxxi tal-poplu.